F'dak iż-żmien Ġesuq għalli d-dixxipli tiegħu. Ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwikeb. Fuq l-art, il-ġnus jinħakku midwejja. Moħħhom imħawwad bil-ħsejjes kbar tal-baħar u l-imwieġ. In-nies jibdew imutu bil-biża' u bl-istennija ta' kull ma jkun ġej fuq id-dinja. Għax is-setat ta' smewwiet jitqanqlu. Imbagħad jaraw li l-bini l-bniedem ġej fuq sħaba b'seta' u glorja kbira. Meta jibda jsseħdan kollu, qumu u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Oqgħodu għassa tagħkom innifiskom li ma tmorrux tħallu qlubkom jitqalulkom b'ikel u xorb żejjed jew b'sokor jew b'ħafna tħassib għall-ħtiġijiet tal-ħajja u li dak il-jum ma ssibux fuqkom għall-arrieda bħal nassa għax qed jasal lil kull min jammar fuq iċ-ċlard kollha. Mela jibqgħu jisru u jitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu taħarbu dan kollu li għandu jiġri u tieqfu bla biża' quddiem bin il-bniedem.